Wasal iż-żmien li nagħtu valur lil dak li verament jixraqlu valur. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa mal-Kummissarju għall-Volontarjat Jasmine Saliba. Jasmine Saliba assuma din il-kariga fl-aħħar ġimgħat wara vot parlamentari li sab l-appoġġ sħiħ tal-grupp parlamentari kollu tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt fil-bidu ta' din il-laqgħa l-Kummissarju ringrazzja lil Bernard Grech ta' dan u saħaq li kienet ix-xewqa tiegħu li jkun preżenti għal din il-laqgħa f'mument hekk kritiku għas-settur tal-volontarjat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li hu kuntent bl-għażla tal-Kummissarju ġdid għaliex jaf kemm huwa l-qalbu dan is-settur u tkellem fuq l-importanza li nifhmu d-diffikultajiet li qed jgħaddu minnhom persuni u entitajiet li jaħdmu fil-volontarjat. Bernard Grech saħaq li wasal iż-żmien li nagħtu valur lil dak li verament jixraqlu valur għaliex li tagħti servizz mingħajr flus huwa xogħol indispensabbli ħafna għall-komunità kollha. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju għall-Volontarjat sostna dwar l-importanza tal-valur iktar minn l-importanza tal-prezz għaliex in-nies fil-volontarjat jagħtu kollox għal dan is-settur. Għal din laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius u d-Deputat Kevin Kutajer li t-tnejn jaħdmu fil-qrib ħafna tas-settur tal-volontarjat.